Irrid ikollna patt soċjali ġdid sabiex il-livell soċjali ta' kull individwu jogħla l fuq. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech kif il-ġimgħa filgħodu iltaqa' mal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, negozji li huma parti vitali mill-mutur tal-ekonomija ta' pajjiżna u li wkoll kienu affettwati mhux ftit mid-daqqa tal-pandemija. Biex l-individwu jimxi l-qoddim u jgħix aħjar, huwa neċessarju li nħarsu iva lejn l-ekonomija, nħarsu iva lejn in-numri, però importanti li naraw li dawk jittrażmettu illi verament jaslu fil-bwiet tan-nies. Grech qal li huwa minnu li bħalissa pajjiżna għaddej minn sitwazzjoni diffiċli minħabba il-COVID-19. Iżda din mhux l-unika problema. Hemm ukoll ir-reputazzjoni ta' pajjiżna li teħtieġ tissaħħaħ. Għalhekk hemm bżonn li nkunu realistiċi u nagħmlu l-almu kollu tagħna sabiex kulħadd jibqa' jemmen fl-ekonomija għax in-normalità ma tiġix bil-kliem imma bil-fatti. Rridu naħdmu l-kol flimkien ħalli llum nibdew naħsbu kif anki il-negozji tagħna, il-familji tagħna għaliex ħafna negozji żgħar u medji huma mmexxijin minn familji li għamlu ħafna sakrifiċċji anke personali bil-ħin tagħhom, ikunu jistgħu jerġgħu mhux biss jinvestu imma ikomplu jagħmlu bla dubju anke l-profitti tagħhom jikbru u magħhom tikber is-soċjetà. Imma kull individwu Malti u Għawġi jkun jista' anke hu jimxi il-qudiem. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista minn dejjem kien partit favur in-negozji. Għalhekk l-importanza li jkun hemm patt soċjali ġdid sabiex kull ċittadin Malti u Għawġi jkun jista' jgħix aħjar. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji tkellem dwar l-importanza li huma jibqgħu f'kuntatt kontinwu mal-Partit Nazzjonalista għaliex l-Oppożizzjoni għandha tkun il-Gvern alternattiv. Saħaq li minħabba l-pandemija li ninsabu għaddejjin minnha, is-sitwazzjoni f'pajjiżna mhix waħda feliċi, hekk kif il-COVID laqat lin-negozji bil-kbir. Il-laqgħa tal-lum kienet laqgħa veri kordjali, aħna spjegajna l-kap tal-Oppożizzjoni is-sitwazzjoni ovvjament ekonomika ta' kif inhi il-membri tagħna li huma n-negozji żgħar u medji. Issa rridu naslu s'issa l-Gvern wasal biex issussidja l-ħaddiema, allura salvajna l-impjiegi u li dak tajjeb, imissa rridu mmorru il-pass ieħor għal regeneration process li rridu ngħinu n-negozji żgħar ovvjament jibdew bil-mod jiċċaqalqu l fuq. Qal li l-impressjoni li qed tingħata li minn Mejju li ġej sitwazzjoni se tirritorna lura għan-normal hija illużjoni kbira. Saħaq li issa triq il quddiem li jingħataw iktar inċentivi sabiex ikunu salvagwardjati in-negozji żgħar u medji. Dawn in-negozji żgħar u medji isselfu 400 miljun mid-Development Bank biex isalvaw. Ma investewx euro minnhom daw kollha qegħdin hemm biex isostunilhom innifishom biex baqgħu. U issa wasal iż-żmien li l-affarijiet iridu jibdew, li l-Gvern irid jibda jinċentiva lin-negozji biex jibdew mixin il-qudiem. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm it-tmexxija tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, kif ukoll id-Deputat Nazzjonalista Kristi De Bono, il-President ta' Solidarità Ħaddiema Partit Nazzjonalista Ivan Castillo u Julian Galla mill-Forum tal-SMEs fih dan l-istess partit.